Il-fabbrika MPT Merit Precision Tools fl-aħħar jiem essenzjat 7 ħaddiema bir-raġuni illi ngħataw tkun li naqas ix-xogħol. Rappreżentanti tal-kumpanija konfermaw ma' News li fil-jiem li għaddew ingħataw daw essenzjal kemm qalet il-ħaddiema essenzjati illi lesta terġa' timpjegahom jekk jiżdied ix-xogħol. Il-kumpanija konfermat li raġuni għal daw essenzji kienet illi naqas ix-xogħol u minħabba spejjeż żejda. Ħaddiema li tkellmu ma' News qalulna li mhux l-ewwel darba li l-fabbrika affaċċjat sitwazzjoni bħal din ta' nuqqas ta' xogħol, iżda qatt ma keċċiet nies. Għal xi żmien il-ħaddiema kienu wkoll membri fil-General Workers Union. Bej full-time u part-time il-fabbrika kienet ħaddem 20 ħaddiem bis-sebba li keċċiet il-kumpanija issa ġiet topera bi 13. Il-fabbrika Merit Precision Tools li tinsab fiż-żona industrijali ta' Kordin kien jisimha Kitek International qabel ma bidlet isimha f'Ġunju tas-sena 2011.